Id-deputat nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għat-Trasport Markentni Sammut inqabad f'inkonsistenza dwar tarif li qed jesiġi li jingħata mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet. Minkejja dan, meta affaċċjat bil-mistoqsija kemm il-seduta parlamentari attenda fl-aħħar jiem fejn seta' jistaqsi hu stess lill-Ministru dwar dan, Sammut ma kienx jaf iwieġeb. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Sammut flimkien mad-deputati Ivan Castillo u Derin Karabot insistew għal darba darbtej fil-populiżmu tagħhom u staqsew kif il-Ministru għat-Trasport ma tkellim xejn fuq l-aċċidenti tat-traffiku li seħħew fl-aħħar jiem. Il-Ministru Bonnet kien disponibbli biex jirrispondi l-mistoqsijiet kollha tal-membri parlamentari waqt il-ħin disponibbli f'kull seduta. Bħal bqija tal-Kabinett, din ovvjament ma kienx lanqas l-unika darba li l-Ministru Bonnet għamel dan, tant li dan ix-xahar stess ukoll irrisponda mistoqsijiet parlamentari u oħrajn supplementari li sarulu mill-Oppożizzjoni f'mill-inqas 4 okkużjonijiet differenti sa nhar it-tlieta stess. Madankollu, meta affaċċjat b'dawn il-fatti, Sammut spiċċa żelaq fin-niexef. Dan ix-xahar il-Ministru responsabbli kellu PQ time fil-Parlament 4 darbiet. Inti kemm il-darba kont preżenti bħala Shadow Minister? F'dan ix-xahar ma nafx ngħidlek bl-amment. Id-deputati nazzjonalisti ma dejqu xejn idawru l-aċċidenti sfortunati tal-aħħar jiem f'ballun politiku biex jippruvaw jakkwistaw xi punti politiċi. Fil-fatt, għal dawn l-aċċidenti bdew jippuntaw subajhom biss lejn il-Gvern. U dim tali allegazzjonijiet, One News staqsa għalli ma' aċċidenti ta' traffiku kienu qed jirriferu b'mod speċifiku, bil-kellim tal-PN jagħtina biss risposta xotta. Kif inti bdejtu titkellmu jiskom bdejtu twaħlu fuq xi inċident partikolari fuq il-Gvern. Lim minn dawn l-inċidenti li seħħew fl-aħħar semmejt l-inċidenti li seħħew, lim minn dawn l-inċidenti Naturalment, ħadd minnha ma ħajidħol fuq inċidenti individwali u partikolari. Fl-istess konferenza, it-tliet deputati proponew diversi rakkomandazzjonijiet li bihom jonqsu l-aċċidenti ta' traffiku. Dan anke jekk il-Gvern diġà beda jimplementa numru ta' miżuri u qed jaħdem qattih f'dan ir-rigward fosthom biż-żieda ta' uffiċjali tal-infurzar waqt li anke nieda il-Malta Code li huwa gwida għal kull min jagħmel użu mit-toroq b'regoli aġġornati għal realtajiet tal-lum.